Il-Konfederazzjoni Maltija tal-Għaqdiet tan-Nisa tqis bħala pożittiva ferm l-aħbar li l-leave tal-maternità kollu se jitħallas mill-Gvern. Din il-miżura tirriżulta mill-politika dwar ix-xogħol imħabbra nhar il-ġimgħa. Lorraine Spiteri li tmexxi l-Konfederazzjoni qalet li din hija miżura li tista' tnaqqas id-diskriminazzjoni kontra n-nisa. Kuntenti ħafna b'din l-aħbar minħabba li aħna inna ngħidu li l-pis finanzjarju tal-maternity leave fuq l-employer privat u taxkil għal dawk in-nisa li jridu jibqgħu fil-kamp tax-xogħol. Illa lix nafu li għalkemm kontra l-liġi l-employers għadhom jiddiskriminaw kontra n-nisa minħabba dan il-pis finanzjarju li kollhom iġorru. Hija sostniet li miżura bħal din tkompli tinċentiva l-involviment tal-mara fid-dinja tax-xogħol. Nemmnu li bħal inizjattivi bħal pereżempju tax-child care b'xejn għall-ġenituri, din hija miżura pożittiva u konkreta biex il-mara Maltija tista' tibqa' tikkontribwixxi kemm għall-ekonomija kif ukoll għall-familja tagħha. Barra minn hekk sostniet kif permezz ta' miżuri bħal dawn jinstab aktar bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-familja filwaqt li tnaqqas ukoll id-diskriminazzjoni bejn nisa u irġiel fuq il-post tax-xogħol. Intant il-President ta' Nisa Laburisti Clodetta Bela Baldacchino qalet li l-inizjattiva tal-Gvern li jitħallas il-leave kollu tal-maternità jagħmilna Ewropej aktar minn ħadd ieħor.